13 sena ilu twaqfet il-kumpanija tal-avjazzjoni VistaJet u fl-2016 l-istess kumpanija iddeċidiet li tmexxi l-kwartieri ġenerali tagħha mill-Iżvizzera għal pajjiżna. Minn hemm beda jinbet il-frott ta' deċiżjoni kruċjali. Dan għax il-kumpanija Rhone Capital investit $200 miljun li jfisser li l-valur tal-kumpanija VistaJet tela għal $2 biljuni u $500 miljun. Dan wassal biex il-kumpanija VistaJet illum meqjusa kumpanija ewlenija fid-dinja tal-avjazzjoni, waħda li toffri servizzoli lil klijenti tagħha b'servizz li diffiċli li wieħed ilaħħaq miegħu. Dan l-investiment ser iwassal għal konsolidazzjoni tal-kumpanija fis-suq internazzjonali fil-waqt li sajjajn lill-kumpanija biex tieħu vantaġġ mill-opportunitajiet biex tiddetermina s-suq li se jkompli jiżviluppa fi żmien li ġej. Din biss waħda mill-effetti pożittivi li ħallew id-deċiżjonijiet tal-kumpanija, ewlenija fosthom dik li l-kwartieri ġenerali tagħha jkun f'pajjiżna. Fil-fatt fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-kumpanija rat żieda ta' 51% fis-sigħat li servit lill-klijenti, kif ukoll żieda ta' 63% fid-dħul. Mhux biss 91% tal-klijenti jikkunsidrawha bħala l-ewwel preferenza tagħhom. Però x'wassal biex Rhone Capital jinvesti f'VistaJet? Investejna fl-aqwa għal kellim minn Rhone Capital u dan għax l-istrateġija, d-deċiżjonijiet u s-suċċess li kienet kisbet il-VistaJet tawa vantaġġ enormi fis-suq. L-għanu li jaraw il-VistaJet tkompli tissaħħaħ u tikber f'dan is-suq dinamiku, tant li Rhone Capital hija lesta li tinvesti ħafna iżjed f'kumpanija li topera minn pajjiżna. Fis-sena kemm ilha topera f'pajjiżna, VistaJet żiedet b'ammont konsiderevoli l-ammont ta' ħaddiema, tat opportunitajiet ta' xogħol lil ħaddiema Maltin kif ukoll saħħet ir-relazzjoni tagħha mal-MCAST biex tagħti opportunitajiet ta' xogħol lill-istudenti fil-qasam tal-avjazzjoni.